It-30 ta' Ġunju ta' din is-sena ifisser tmiem l-ewwel esperjenza ta' Malta fit-tmum tal-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. Kienu 6 xhur li matulhom Malta kienet fit-tmum tal-Aġenda Ewropea u għal-iktar minn darba il-lenti kienet fuq pajjiżna fejn iltaqgħu mexxejja Ewropej, uffiċjali tal-Unjoni Ewropea, burokratiċi u esperti. Bit-tmiem tal-Presidenza jfisser ukoll li ssir analiżi dwar dak li nkiseb u dak li seta' nkiseb iktar huma diversi l-ġurnalisti li jagħmlu l-analiżi tagħhom. Numru ta' ġurnalisti flimkien għamlu l-analiżi tagħhom għal ġurnal Politico. Il-ġurnalisti analizzaw settur kif marret Malta. Fil-qasam tal-agrikoltura, il-Presidenza Maltija ingħatat punteġġ ta' 8 minn 10. Dwar Brexit, punteġġ ta' 10 minn 10. Hawn kien argumentat kif Malta żammet flimkien 27 pajjiż li normalment anke dwar it-temp jistgħu ma jaqblux. Dwar il-klima u l-ambjent ingħata punteġġ ta' 7 minn 10. Fost oħrajn, għal mod kif l-Unjoni Ewropea żammet qiebsa fuq il-miri biex jonqos id-diossidu tal-karbonju. Dwar is-suq ewlieni diġitali fejn tneħħew it-tariffi tar-roaming, Malta ingħatat punteġġ ta' 6 minn 10. Intqal li sar ħafna xogħol għalkemm għad hemm kwistjonijiet li issa trid talaqhom l-Estonja. L-istess punteġġ ta' 6 minn 10 ingħata wkoll dwar il-qasam tal-impjiegi u l-politika soċjali, fejn spikka l-iffirmar tal-Konvenzjoni ta' Istanbul dwar il-vjolenza kontra n-nisa. Fil-qasam tal-enerġija 8 minn 10, għax kienet Malta li waslet għal ftehim dwar leġiżlazzjoni importanti fuq effiċjenza u biex jiddaħħlu regoli dwar bini iktar effiċjenti, u ftehim ukoll dwar il-provvista tal-gass. Dwar is-settur tas-servizzi finanzjarji 6 minn 10 u dwar is-saħħa 7 minn 10 fejn Politico immarka l-ġlieda kontra l-obeżità. Mbagħad 10 minn 10 fil-qasam marittimu bil-ftehim dwar is-sajd li kien ilu jkun dibattut 10 snin fost oħrajn. 7 minn 10 fil-qasam tal-immigrazzjoni, bl-Aġenzija għall-Ażil li dwar ntlaħaq qbil fl-aħħar sigħat tal-Presidenza tkun waħda mill-bosta kisbiet. L-istess punteġġ fil-qasam tas-sigurtà u l-ġustizzja fejn fost oħrajn intlaħaq ftehim dwar il-Prosekutur Pubbliku Ewropew li fost oħrajn huwa fdat bl-investigazzjoni dwar frodi minn VAT. Fil-qasam tan-negozju punteġġ ta' 7 minn 10 wkoll. Hawn ħafna diplomatiċi nnotaw il-ħiliet li bihom Malta mexxiet negozjati fejn għandhom x'jaqsmu ekonomiji kbar bħaċ-Ċina u l-Kanada. Dwar it-trasport 7 minn 10 wkoll, fejn fost oħrajn intlaħaq ftehim dwar regoli ġodda bilan li ma jkunx ripetut skandlu bħal dak tal-Volkswagen. L-analiżi tal-ġurnalisti tikkonferma dak li qalu politiċi Ewropej oħra. Joseph, I truly appreciate your hard work. It's not a typical slogan. I mean, traditionally we should say something like that, but believe me, it was for me one of the best in my professional life, one of the best experiences. Thank you for your help with preparing the Brexit negotiations and for moving things forward in the internal security agenda, migration, as well as for overseeing the final end of roaming charges. Seriously, Joseph, you deserve all the praise that you are rightly getting.